Waqt is-summit tal-Med5 f'Ċipru, il-Ministru għall-Intern Malti Byron Camilleri saħaq fuq il-bżonn ta' azzjoni immedjata dwar l-immigrazzjoni irregolari li permezz tagħha jiġu miġġielda it-traffikar tal-bnedmin u dan iwassal biex inqas nies jipperikolaw jew jitilfu ħajjithom fuq il-baħar. Il-Ministru Camilleri sostna li hemm soluzzjonijiet u dawn iridu jiġu infassla u implementati flimkien ma' pajjiżi terzi. F'din il-laqgħa f'Ċipru kien hemm preżenti il-Ministr responsabbli mill-Intern u l-Immigrazzjoni ta' Ċipru, il-Greċja, l-Italja u Spanja. Id-diskussjonijiet waqt din il-laqgħa iffukaw fuq il-progress tan-negozjati tal-patt dwar l-immigrazzjoni u l-ażil tal-Unjoni Ewropea u anke is-sitwazzjoni tal-fruntiera esterna. Il-Ministri rringrazzjaw lill-Kummissjoni Ewropea u l-Istati membri li qed jipparteċipaw fil-mekkaniżmu ta' relokazzjoni li ġie maqbul fil-Kunsill tal-Ġustizzja u l-Intern f'Ġunju li għadda u ma saħħu li minkejja l-appoġġ ta' numru ta' stati membri l-impenn nitwera sissa għadu ma jirriflettix in-numru ta' wasliet irregolari fit-territorju tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Byron Camilleri irrifera għal kollaborazzjoni ma' pajjiżi terzi fuq il-prevenzjoni tal-wasliet, il-ġlieda kontra it-traffikar tal-bnedmin u ritorn ta' persuni li ma jkunux jeħtieġu protezzjoni. Il-Ministru Camilleri qal li jekk pajjiż waħdu jista' jagħmel daqstant differenza kemm aktar nistgħu nibdlu is-sitwazzjoni b'aktar rieda u riżorsi mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. F'din il-laqgħa il-Ministri ta' Malta, Ċipru, il-Greċja u Spanja iffirmaw dikjarazzjoni konġunta b'antiċipazzjoni għall laqgħa li jmiss tal-Kunsill tal-Intern li se ssir nhar il-ġimgħa li ġej.